Dan il-program huwa mwassal lilkom minn Revlon. Inħin kollu natas, għajnejja mimlija bid-dmuħ, meta nmur ħdejn il-fjuri tal-ġnien, mill-ewwel nibda natas, waħda wara l-oħra. Il-mama qalt li li għandi il-hay fever, allura jiena sa nibqa' dejjem hekk. Min ikollu daw is-sintomi, ħafna drabi ibgħat minn affarijiet oħrajn, dik li tissejjaħ l-allergic march. Meta xi ħadd jitwieled u jkompli fil-fażijiet ta' ħajtu fejn jidħol din l-atopi, din l-allerġija, hemm differenzi żgħar. Ħafna drabi t-tfal ta' twelid ma jkollhomx hay fever, ma fil-fatt xi ħaġa li ħajkollhom hija l-eżema. Alright, nies li jkunu atopic jibdew b'eżema u mbagħad jista' jkollhom allerġiji għall-ikel, il-food allergies. Mbagħad asma u l-aħħar ħaġa ħafna drabi ħa tkun il-hay fever. Ma tantx naraw trabi żgħar bil-hay fever, ġeneralment dejjem ħajkollhom sena jew daqsxejn iktar. L-allerġiji jistgħu jintirtu, però mhux bil-fors dawk kollha li għandhom allerġija għandhom storja fil-familja ta' allerġija. Nafu illi wieħed minn kull ħamsa ta' nies li huma allerġiċi m'għandhomx storja ta' allerġija fil-familja, però jekk fil-fatt ikollhom il-ġenituri jkunu allerġiċi, hemm ċans kbir ta' wieħed minn kull tnejn, jiġifieri 50% illi jkollhom din l-allerġija iva. Is-sintomi prinċipali marbuta mal-hay fever huma l-imnieħer iqattar u għajnejn li jdemmaw. Jista' jkun hemm każ fejn il-ġenituri ma jindunawx mill-ewwel li t-tfal qed ibatu bil-hay fever, peress li s-sintomi huma simili għall-influenza. Din fil-fatt hija mistoqsija pjuttost diffiċli u pjuttost komuni. Kif għadna qabel, it-tfal żgħar rar ikollhom il-hay fever, però it-tfal żgħar illum imorru ħafna il-child care, okay, u l-kindergarten u hemmhekk jintaqgħu ma' tfal oħrajn li jkollhom ħafna rieħat. Jiġifieri diffiċli ħafna li dak li jkun jara f'bejniethom. Però ġeneralment min ikollu l-hay fever jaqtas ħafna, okej, ħafna wara xulxin, jiġifieri wieħed tnejn tlieta erba' kollha wara xulxin. Il-mucus li joħroġ mill-imnieħer ħafna drabi ħajkun iktar likwidu, qisu ilma, okej, fil-waqt li meta aħna jkollna xi rieħ dan ħajkun iktar tikk, okej, kapaċi jkun abjad u mbagħad jibda l-kulur isir pjuttost ħadrani fil-każ ta' rieħ. U ħafna drabi jkun hemm sintomi ta' uġieħ, it-tfal ikunu imdejqin ħafna, forsi jkollhom id-deni fejn tidħol rieħ, jiġri virus. Però importanti ħafna illi nfhemu li min ikollu l-hay fever ħafna drabi wkoll ħajkun imdejjaq ħafna, it-tfal ħajkunu irritabbli, mhux se jkunu jridu jkomplu ma' sħabhom, jiġifieri mhux faċli. It-tabib jirrakkomanda mediċina li tgħin biex jittaffew is-sintomi tal-hay fever u li skumdita li dawn iġorru magħhom. F'każijiet fejn is-sintomi jkunu marbuta l-aktar mal-għajnejn, it-tabib jissuġġerixxi taqtir. Fejn jidħol taqtir fl-għajnejn, jiena għadna qatt ma rajt tifel jew tifla li jokoperaw. Ħafna drabi it-tfal jiddejqu ħafna u jibżgħu wkoll. Però jinħseb jiddependi ftit fuq l-età jkunu trabi żgħar nistgħu forsi nżommuhom u forsi nqattru forsi iktar b'faċilità, nistgħu nsibuhom riqdin. U jkunu daqsxejn iktar mfarfrin nistgħu nispjegawhom u forsi mwedduhom xi ħaġa li jħobbu bħal forsi xi sticker, xi stilla, xi ħaġa li jħobbu jagħmlu. Fuq kemm indumu nieħdu il-mediċini tal-allerġija, jiddependi fil-bidu forsi nistgħu nagħtu ftit ġimgħat
Pero jekk naraw illi ovvjament dak li jkun ħajkompli bis-sintomi importanti illi dawn jitkomplew long term, xi kultant anki staġun sħiħ pereżempju. Tajb li wieħed jgħid li ħafna mill-mediċini li nużaw għall-allerġiji, jiġifieri l-antihistamines, dawn huma sejf ħafna u rari jekk nużaw mediċini tal-lum, jiġifieri l-aħħar teknoloġija tagħhom hemm ħajkollna problemi. L-antiki li għadhom jistabu fis-suq jistaw iraqduh il-dak li jkun, jiġifieri ma tantx inħobu nużawhom kemm fit-tfal u laqas fil-kbar għaliex ovvjament jistgħu jaffettwaw ir-raġunament tagħhom u anki l-iskola. Għat-tfal is-sintomi verament jistgħu jikkawżaw skumdità, però nsibu wkoll xi ġenituri li jinkwetaw ħafna u jippanikjaw meta t-tfal tagħhom ikunu għaddejjin minn din l-allerġija. Mela l-hay fever ma jittieħidx. Jiġifieri imli mur jiskola mhumiex se jmardu lil sħabhom. Però għalkemm ma jittieħidx ma jfissirx li dak li jkun ħajkun ħossu komdu jmur. Ħafna drabi ħabba s-sintomi jiġifieri li mnieħer jkollu jqattar, qatis, oġieħ ta' ras, jkunu blukkati, da ma jkunux jistgħu jiffunzjonaw sew l-iskola. Jiġifieri importanti ħafna illi jieħdu trattament. It-trattament huwa faċli. Once li ħossu maħjar jkunu jistgħu jmorru iktar bil-qalb. Bħala prekawzjonijiet, ovvjament kif aħna nafu li t-tfal tagħna huma allerġiċi għal xi ħaġa partikolari nippruvaw nevitawha. Kemm jista' jkun għax diffiċli ħafna li tevita kompletament, speċjalment fejn jkun hemm tfal oħra u ma nkunux magħhom it-tfal tagħna. Però kemm jista' jkun jekk nagħtuhom il-mediċini regolari jista' jkun ta' kuljum. U nevitaw it-trigger. Ħafna drabi nistgħu naqsu s-sintomi sew. Tikka aktar dwar saħtek. Tfal li huma diabetiċi jistgħu jgħixu ħajja normali jekk ikunu mejjuna fil-mod kif jikkontrollaw din il-kundizzjoni. Importanti li tfal jiġu malma kif għandhom jiċċekkjaw il-livell taz-zokkor fid-demm. Grazzi għall-apparat li jeżisti llum il-ġurnata, ir-records qegħdin ikunu aktar preċiżi. Meta wieħed iżomm rekord, it-tabib ikun jista' jirregola l-livelli tal-insulina b'mod aħjar. Dwar x'tip u x'ammont ta' ikel jistgħu jieklu t-tfal, il-ġenituri għandhom jinfurmaw ruhom sew, ħalli bekk jiġi evitat il-periklu u t-tfal ikunu aktar rashom mistrieħa. Tikka aktar dwar saħtek għada. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.